Id-dej għandi l-Helma u l-Nadja iż-żewġ winners tal-6-month giveaways illi għamilna f'Novembru u f'Deċembru. L-ewwel ridna ngħidu thank you għax kienu over 200, l-ewwel darba over 200 tieni darba. Min ipparteċipa fil-giveaway, Helma u Nadja kienu il-lucky winners kif qed ngħidu. Helma u Nadja issa għandhom 6 xhur magħna fejn hawnhekk nagħmlu nofsija sessions, dejjem ħajkun hemm coach illi ħatajdilna x'ħanagħmlu, kif nagħmluhom, id-dur magħna biex tagħmel nagħmluhom sew. Dawn l-istess sessions jekk dak li jkun ma jkunx jista' jiġilna x-xahar ta' kultanti jew ta' spiss. Jista' anke jagħmluhom online mid-dar, tajjeb għandna sistema apposta kif fejn nistgħu nirrekordjaw nagħmlu online mid-dar, tajjeb. U apparti minn hekk ħajkollkom pjan tal-ikel personali u n-nutritionist li tagħmilkom il-pjan li ħadkun qiegħda f'kuntatt magħkom biex tara x'intom tagħmlu, issaqsuha, tgħidilkom pereżempju change this, you're doing great, jew change that, etc. biex għal-health fitness tagħna speċjalment 2023 quddiem immorru l-qudiem. Tajjeb, dak huwa il-giveaway. Hawn ukoll il-voucher ta' €50 mingħand PlanH. PlanH jippreparaw, jikkalkulaw u jagħmlu delivery tal-ikel illi nkunu nixtiequ nirringrazzjaw ħafna li anke ħadu sehem f'dan il-giveaway magħna. PlanH jistgħu jifrankawna ħafna ħin u ħafna ħsieb. Għaldaqstant nirrakkomandawhom ħafna. Allum blab biżżejjed jekk nistgħu ngħidu lilek ukoll ikkuntatti għandna fuq 99003909 jew inkella bagħtilna Facebook message fuq il-page tagħna A New Better Life ħalli kif ħanejnu lil-Helma u lil-Nadja u huma wkoll ħajkunu qegħdin jimxu fil-vjaġġ tagħhom inti tibda l-vjaġġ tiegħek personali wkoll. Niltaqgħu.